Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iltaqa' mas-Segretarju tal-Partit Komunista Ċiniż Zhuo Jinlong wara xhur jattakka l-investiment miċ-Ċina lil Zhuo Jinlong. Busuttil qallu li l-politika tal-Partit Nazzjonalista minn dejjem kienet li jissaħħu r-rabtiet bejn Malta u ċ-Ċina. Zhuo Jinlong spjega kif ir-relazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina minn dejjem kienu tajbin u żied li dan huwa frott tal-isforzi li saru u qegħdin isiru miż-żewġ naħat. Busuttil saħaq li l-ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi għandha tkun ibbażata fuq l-onestà u l-fiduċja. Għalkemm tkellem dwar l-onestà, Busuttil ma qalx li meta kien iffirmat il-ftehim bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Ċiniża Shanghai Electric kien qal li mhux komdu bit iċ-Ċiniżi fuq l-iswiċċ tal-Ena Malta. Fit-tmiem il-laqgħa pruvajna nistaqsu dwar is-suġġett, iżda ma tħallejniex nagħmlu dan mill-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Infatti b'din il-laqa Zhuo Jinlong temm żjara ta' jumejn f'pajjiżna fejn fost l-oħrajn iltaqa' mal-President ta' Malta kif ukoll mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Lill-Prim Ministru ringrazzjah għal mod ta' kif pajjiżna qed jidħol f'investiment dirett maċ-Ċina fosthom permezz tal-ftehim max-Shanghai Electric.